Ir-rikors li ġie ppreżentat fil-qorti jikkonferma l-aħbar li kienet żvelat il-gazzetta il-Mument dwar xamma ta' tixħim floti ta' armiġġi fil-port tal-Imġarra Għawdex. Fl-aħħar jiem il-Mument kien żvela kif sajjieda Awċin li għandhom il-lanex tas-sajt u opri oħra tal-baħar tagħhom immiġjati fil-port tal-Imġar allegaw li l-proġett ta' mill-inqas 6 miljun euro f'pontuns ġodda u mċabpas ma' tixħim għar-rigward ta' tqassim tal-istess irmiġġi. Il-proġett tal-pontuns il-ġodda fil-port fl-2021 u wassal biex l-irmiġġi ġodda li jaqgħu taħt Transport Malta Għawdex iżdiedu bi ftit inqas minn 100 post. Għal dawk il-postijiet kienu nfetħu applikazzjonijiet u f'ċertu mumenti it-total ta' applikazzjonijiet kien ta' ċirka 360. Kien stabilit li l-ewwel preferenzi jingħataw lis-sajjieda full-time u oħrajn part-time. Ġara iżda li f'Għawdex mill-ewwel ġriet il-kelma li jekk trid irmiġġ kellek tkellem lill-Ministru Clint Camilleri u bosta kienu dawk li jew kellmu lilu direttament inkella lil ċertu persuna partikolari qrib tiegħu. Dawk li tkellmu mal-Mument allegaw tixħim fit-tqassim ta' ċerti irmiġġi anke għal fatt li ċerti persuni spiċċaw b'irmiġġ f'dawn il-pontuns fl-Imġar meta m'għandhom l-ebda dritt. Jingħad li irmiġġ fil-port tal-Menqa iġib flejjes kbar. Biex issa l-avukat Jason Azzopardi ressaq rikors sabiex jitlob lill-Maġistrat biex b'urġenza jiftaħ inkjesta maġisterjali ħalli toħroġ il-verità kollha dwar dan il-każ. Fir-rikors intqal kif Tony Caruana, magħruf bħala Żbibu mill-qala, jiġi missier Christoph Caruana li huwa person of trust tal-Ministru ta' Għawdex Clint Camilleri u li sa ftit ilu kien il-head tal-Customer Care tal-Ministeru ta' Għawdex, wasli jkun fir-raħal kien jiltaqa' ma' persuni li wara li jingħata jew jiġi mwiegħed ir-regali, inkluż flus, jirranġalhom permess ta' ibnu biex jew jingħataw impjieg mal-Gvern jew jingħataw irmiġġ fil-port tal-Imġar. Dan anke jekk ma jkunux sajjieda u anke jekk ma jkunx imisshom huma fil-lista ta' dawk li qed jistennew għall-irmiġġ. Bibnu mbagħad allegatament ikellem lill-uffiċjal pubbliku fih dan Transport Malta Għawdex Marcel Mejlaq irib sew tal-Ministru Camilleri tant li kien ħolqa essenzjali għal dan ir-rekit. Ir-rikors ta' 52 paġna jidħol sew fid-dettall b'rabta ma' dan ir-rekit bl-avukat Azzopardi jisħaq li tkun biss inkjesta maġisterjali li tista' u għandha l-mezzi u l-awtorità tordna il-preservazzjoni tas suġġett materjali inkluż is-sekwestru ta' servers u mobiles tal-uffiċjali pubbliċi imsemmija.